Il-Gvern ġeddet ftehim li kellu mal-Fondazzjoni Suret il-Bniedem li tgħin lil dawk li għal xi raġuni jew oħra jinsabu mingħajr saqaf fuq rashom. Dan sar waqt konferenza tal-aħbarijiet ġewwa l-post tal-Fondazzjoni jekk kif ġie spjegat li dan il-ftehim se jkun qed isir b'finanzjament ta' 650,000 euro u li jkopri perjodu ta' 3 snin. Dan sabiex dar Leopoldo tkompli tkun ta' servizz. Dwar dan tkellimna ma' Patrik Armenu Akolina li huwa chairperson responsabbli ta' din il-fondazzjoni. Huwa spjega li b'dan il-ftehim ma' dar Leopoldo se jkun assigurat servizz ta' 18-il sodda f'din ir-residenza ta' ċertu indipendenza fil-ħajja. Moa News Patrik Armenu spjega l-ħidma li ssir f'din id-dar sabiex tgħin tqajjem fuq saqajh lil min jiġi bżonna. Il-lan tagħhom huwa li dawn l-irġiel biex ngħidlek li ma jkellemx fejn joqogħdu ikunu jistgħu jgħixu hawnhekk għal perjodu ta' żmien. Però mhux bess li jgħixu għax ħafna forsi jaħsbu li inti tkun homeless sempliċement għandek bżonn sidda fejn terqod, imma hemm għajnuniet oħra li hemm bżonn. Jiġifieri jkun hemm is-social worker, is-support worker, tgħin lil dawn ir-residenti biex nerġgħu nintegrawhom fis-soċjetà. Min-naħa tiegħu il-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, Michael Falzon, irrimarka l-allokazzjoni finanzjarja għal ftehimiet ta' dan it-tip li l-Gvern alloka fl-aħħar budget. Dan sabiex jinżammu l-bot ir-realtajiet tar-riskju tal-faqar u l-esklużjoni soċjali. Qabel qed nitkellmu fuq ftehim li laħħaq 650,000 euro mifrux fuq 3 snin, ħankun qed nipprovdu 18-il sodda. Illum għandna somma rekord allokata għal dat tip ta' investimenti. Qed nitkellmu bħala Ministeru waħedna mingħajr id-diżabilità il fuq 12 miljun euro.